Il-lejla tajba u nilqakom għar-rokna tiegħi tal-ħsibijiet. Il-ħsieb tal-lum il-gradwazzjonijiet. Il-gradwazzjoni hija l-uniku ċans li għandek bħala ċittadin Malti biex tidħol id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fis-Sakra Mejjed b'xi ħaġa ħamalla miktuba fuq it-t-shirt u tiddendel mon Simon Busuttil u ħadd ma jgħidlek xejn. Din il-ġimgħa fuq Facebook sibna dan ir-ritratt ta' baskejt li seħed ftit jimilu. U xerrajni ħedna xeħlew din il-baskejt kollha waqfet qudiem id-dar ċentrali u l-istudenti kollha waqfu biex jieħdu ritratt ma' Simon Busuttil. Sa kif fittixna ftit fuq dik il-baskejt u sirna nafu li dik kienet baskejt ta' xi mitruħ li minnhom dawk l-10 biss kienu lesti li jieqfu jieħdu ritratt ma' Simon. Il-jum li fih tigradwa huwa l-fulkru ta' ħajtek, għaliex dak huwa l-jum li fih tirrealizza li avolja jlek ħajtek tistudja l-iskola għadha ma jnexxilix tgħallmek l-aktar 3 affarijiet importanti li għandek bżonn tkun taf biex issalva f'din id-dinja. Li huma kif tħallas kont tad-dawl, kif tbiddel ċilindru tal-gas u li ma tistax tagħmel sess ġol karozza għax kontra l-liġi. Din is-sena mill-Università ta' Malta se jgradwaw 3400 student u aħna xirrajna din iċ-ċifra ħadna gost impressjonajna ruħna għax għedna dak ifisser 3000 żagħżugħ u żagħżugħa tal-affari tagħhom, 3000 raġel u mara li ħajamlu ħafna ġid il dal-pajjiż. Sakemm rajna bliema slogans qed iduru fit-toroq. Pereżempju, wieħed fuq flok li jgħid il-liġi bl-amment nafuha biex xinejka malajr nattuha. Jew tibatuna nsoffu l-banana sakemm tispiċċaw fl-uffiċċju tagħna. Jew, let's get physical, you pay me to touch you. Okay, tista' tirraġuna li dinja bluwa ta' żożija, vera, però dan huwa l-futur ta' dan il-pajjiż. Għaliex minn għada inti tista' ssib wieħed minn dawk jipprova jiddefendik fil-qorti, jew ieħor qed jipprova jibnilek id-dar, jew ieħor li se joperak. Pariżer għal dawk li qed jagħmlu l-baskets bħalissa. Jekk bil-basket tiddeċidu li tgħaddu minn quddiem id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u ssibuha mitfija, tibżgħux ibqgħu deħlejn hemm in-nies hemm ġew, ġast mhumiex qed jixelu l-bozza tax m'għandhomx biex iħallsu l-kont tad-dawl. Imma idħlu hemm in-nies hemm ġew. U peress li m'iniex avukat u laqas ma jiena ekonomista, ma nistax intikom pariri legali u finanzjarji, jiena gradwajt fil-Malti u allura ħa nagħtikom parir b'dak li naf jien, jiġifieri bil-metafora u l-poeżija. U allura ippermettuli ftit. Fil-karriera tagħkom mill-bidunet se tkunu ħamim tiġru wara l-istess salzett. U għax assumejt li ħafna minnkom jiġew iqumu mill-metafora u frankament laqqas biss jafu x'inhi metafora, preparaj dan il-filmat biex jispjegalkom din il-metafora. Dawk il-ħamimiet huma intom. Dik it-salsetta hija tender tal-gvern. U minn għada l-istess nies li bħalissa qed tiġġandar magħhom fil-basket se tkun qed tiġġieled magħhom biex terpilhom it-tender tal-gvern. L-unika mod li tista' tirbaħ dak it-tender tal-gvern u li tkun bħal dal-asfur li ħaddem moħħu miflok qatt jiġri wara t-salsetta tallem ikanta Viva Labour, hey, hey. Insomma, awguri l-dawk l-istudenti kollha li se jiggradwaw u tinsewx għamlu l-qalb għaliex issa intom titniżlu fil-lista tal-alumni. U għal min ma jafx x'inhuma l-alumni ħanispjegalkom. Kull università fid-dinja iżżomm lista ta' nies li gradwaw fija. Aktar kemm ikun hemm nies kbar li gradwaw fija, aktar issir università prestiġjuża. U intom issa meta tigradwaw titniżlu fil-lista tal-alumni tal-Università ta' Malta. Fost l-oħrajn f'din il-lista hemm il-Prim Ministru u l-Presidenti ta' Malta. U din hija vera, f'din il-lista hemm ukoll magħkom Kim Jong-il. Dan huwa Kim Jong-il li għal ħafna snin mexxa il-Korea ta' fuq u lin-nies tiegħu ikkonvinċjahom li hu Alla li ma twelidx imma li għadda stork minn fuq il-Korea u xeħitulhom fuq muntanja u li ma jużax it-toilet. Aħna fittixna fuq għaddejn u sirna nafu li vera Kim Jong-il ġie Malta jistudja l-Ingliż bħala mistieden speċjali ta' dak li dak iż-żmien kien il-Prim Ministru Dominiku Mintov. U aħna qed nassumu li bħala ringrazzjament Kim Jong-il ħa lil Mintov fil-Korea u għamillu din is-sorpriża. U għal min tinteressaħ li għamel aktar riċerka, fuq l-internet hemm verżjoni ta' dik bl-orkestra.
immaġina min prova jgħallimilhom dik il-kanzunetta. Qabel ma mur il-lejla aħna nitkellmu bħalissa f'Malta għaw ir-reġina tal-Ingilterra. Issa ħafna qalu li biex ma nibqax ngħid kontra r-reġina għaliex qed iġib ħafna turiżmu b'xejn lejn il-pajjiż. Sissa ma rajt l-ebda forma ta' turiżmu ħlif li ġabet magħha ħafna Maltemp ikraħ minn Londra daqshekk full stop. ħafna wkoll qalu biex ma nibqax immaqdar iċ-ċogiem għax mhux sew, u allura llejla nwiedkom li mhux se ngħid xejn fuq l-inviti li ntbagħtu mill-uffiċċju tal-Prim Ministru bi żball faħxi li jaqra The Prime Minister and Mrs. Muscat request the please of your company. Inwiedkom li mhux se ngħid xejn fuq il-bnadar kollha taċ-ċogiem li tellgħu mal-arb li rashom l-isfel. Inwiedkom li mhux se ngħid xejn fuq il-clutch bag li lanqas jekk jagħtuni l-isbaħ mara tad-dinja miegħu ma nkun irridu. U mhux se ngħid xejn fuq il-ħafna inċidenti ta' traffiku li kienu jinvolvu mill-inqas 5 karozzi taċ-ċogiem li waħda minnhom kienet hit and run. Mhux se ngħid xejn. U ma noħodix bi kbira jekk bħalissa fuq Facebook hemm qed jgħid lil-lum jew il-bieraħ weħel fit-traffic tortijej. In which case I would have the please li tużaw il-hashtag torta Mark. Il-lejla tajba aktar sibijiet il-ġimgħa d-dieħla.